Totalment tilef il-kontroll qed nibża. Dan kien messaġġ mibgħut minn Bernice Kassar lil kuġina tagħha lejlet li nqatlet fejn minkejja dak kollu li għaddit minnu il-vittma kienet tgħid li titħassar lil żewġha. U meta daħal l-isptar minħabba problemi ta' saħħa, Bernice kienet qalet li tħossha ħatja. Il-kuġina tal-vittma Petra Jones qalet fil-qorti li l-akkużat kien iċempel lill-vittma diversi drabi tant li spiċċat timblukkaħ biex imbagħad spiċċa jbatilha l-emails u jċempilha fil-post tax-xogħol. Fil-qorti ntqal kif il-mara kienet irrealizzat li mhux se teħlisa minn taħt idejn Roderick Kassar u kienet temmen li se joqtolha. Kassar qed jiġi mixli bi 15 l-akkuża fosthom li meta seħħ il-femiċidju nhar it-3-22 ta' Novembru għal ħabta ta' 8 ta' filgħodu u għażam lil vittma tiegħu kontra r-rieda tagħha f'raħan ġdid fejn seħħ ir-reat li uża vjolenza, inkluż vjolenza morali u psikoloġika, li uża arma tan-nar waqt li kien qed jagħmel reat u li ġarra arma mingħajr permess. Jones xedet fit-tul iddeskriviet bħala martirju dak li l-vittma għaddit minnu. Qalet li ftit qabel ma nqatlet sabet madwar 30 miskol minn għandu iżda hu ma kienx jaqta' qalbu. Roderick kien għeddet lil martu b'sikkina u it-tfal għax ma rridix tmur għawdex għal-jumlhom. Fil-waqt li darboħra għandilha l-mobile u qalilha li ħadd minnhom ma kien se jgawdilu lilidhom. Xogħol ieħor kienet Juliana Tart, il-psikoterapista ta' Bernice Kassar li spjegat li l-mara kellha sintomi ta' trauma u li ma kienetx qed tiekol u torqod u kienet imbeżża. Kienet viżibbilment titriet meta kienet tmur għandha, il-biża' kienet ġejja minħabba żewġa tant li kienet titlaq mid-dar. Tart qalet ukoll li kienet tgħidilha li t-tfal kien jgħidula biex ma joħorġux għax il-papa jagħmillek xi ħaġa. Dan kienu jgħiduh sforzi l-biża' mod speċjali meta kien ħareġ sikkina liha.